Dan hu il-ġublew ta' ġifieri li jien li aħna nerġgħu niltaqgħu daqsxejn ma' Ġesu Kristu u ngħid li tina ftejt nifs ħalli nkunu nistgħu nkomplu l-ħajja tagħna. Hekk stqarr il-Kardinal Mario Grech għad-domanda ta' TVM News dwar x'differenza għandha tagħmel is-sena tal-Ġublew fil-ħajja tan-Nisrani. Intervistat fl-aħħar jiem tas-sena f'Għawdex, il-Kardinal Grech qal li s-sena tal-Ġublew qed tippreżenta stedina l-laqgħa ma' Ġesu li hu t-tama tan-Nisrani. Il-Ġublej tradizzjoni antika fil-Knisja ċċelebrat minn tal-anqas kull 25 sena. U ġilli nara xi ritratti jew filmati bħalissa serbut ta' nies deħlejn, tajjeb, imma u kulħadd minn bil-mobile jieħu ritratti, ngħid imma dawn x'inhu din kummedja għax mhux li tgħaddim il-bieb, imma bliema atteġġament tidħol fih, bliema spirtu, tajjeb, għax il-bieb huwa simbolu li inti qed tiltaqa' ma' Ġesu Kristu. Wejd li inti jekk fid-dinja tal-lum bħalissa x'għandna bżonn. Gwerer, konflitti, faqar, bħalissa x'għandna bżonn. Xi ħadd li jagħtina injezzjoni biex ma nitilfewx it-tama. Il-ħajja għalilna hi skola kontinwa. Definizzjoni li toġobna ħafna dwar il-Knisja u dwarna, li aħna bnedmin li għadna maħniex incomplete. U allura titkun miftuħ ħalli titgħallem. U jekk hemm bżonn tikkoreġi wkoll lilek innifsek. Dwar ir-responsabbiltajiet li għandu bħala kardinal stqarr li l-Ministeru tiegħu jpoġġih f'kuntatt mal-isqfijiet u d-djoċesijiet tad-dinja kollha. Jenfasizza l-bżonn li jżomm kuntatt man-nies. Nipprova kull meta jkolli stedina biex immur f'xi parroċċa nilqaħħa bidejja miftuħax, ittini l-okkażjoni biex niltaqa' daqsxejn mal-poplu talla. Jiftakar isu l-bieraħ meta l-Papa ċempillu biex iħalli kollox u jitla' ħdejh. Għandi bżonn ninkellmek, ejja sa Ruma. Kienet u għalli issa tibda tagħmel l-esperjenza ta' emigrant pratikament, mhux veru? U l-ħajja ma tbiddillek xejn ta' jiġifieri it-titli huma duħan li jimlewlna rasna. L-intervista mal-Kardinal Mario Grech se tixxandar sħiħ għal ħadd fil-5:15 wara nofsinhar fuq TVM Plus u tiġi mtennija fuq l-istess stazzjon it-tnejn fit-3:15 wara nofsinhar.